Jekk ma naċċettawx li għandna problema ambjentali globali, allura ma nistgħux nindirizzawha b'mod serju. Iddikjara dan il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Jason Azzopardi waqt li kienet jindirizza r-raba' konferenza nazzjonali dwar il-ġid tas-soċjetà. Azzopardi fakkar kif l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni dwar il-klima li fost oħrajn tinkludi dikjarazzjoni ta' stat ta' emerġenza dwar il-klima f'Malta. Din il-mozzjoni kienet appoġġjata fost oħrajn mill-Climate Action Network Europe bid-direttur tagħha li bagħat ittra fejn jesprimi l-bżonn li l-vot finali jirrispetta l-urġenza ta' azzjoni. Il-mozzjoni tinkludi wkoll pjan ta' azzjoni dwar dan, iżda l-Gvern minflok appoġġja għażel li jpoġġi l-gwadan politiku partiġjan qabel l-aspirazzjoni taż-żgħażagħ. Fid-dawl ta' dan, Jason Azzopardi mill-ġdid appella lill-Gvern biex jinġabar madwar mejda flimkien mal-Oppożizzjoni biex ikun maqbul ftehim dwar pjan għas-snin li ġejjin li jorbot lil kull gvern futur biex jipproteġi l-ġenerazzjonijiet li jmiss. Għandna dover li ma nisirqux it-tama ta' wliedna, iddikjara Jason Azzopardi. L-istess il-professur Arthur Dahl li kompla fuq il-messaġġ ta' Jason Azzopardi u appella lil Malta biex tkun protagonista mill-ġdid fih dan in-Nazzjonijiet Uniti. Waqt li fakkar li din l-organizzazzjoni qed tiċċelebra 75 anniversarju għalli Malta għandha tinsisti biex l-ambjent jitpoġġa fil-qofol tal-aġenda għall-2030 u l-miri ta' żvilupp sostenibbli li se jkunu ppreżentati min-Nazzjonijiet Uniti. Il-konferenza nfetħet mill-President Emeritus Mary Louise Colejro Preca, chairperson tal-Fondazzjoni tal-President għal-ġid tas-soċjetà. Hija appellat biex il-popli jingħaqdu biex jipproteġu lid-dinja mill-isfidi relatati mal-progress soċjali, l-iżvilupp ekonomiku sostenibbli u t-tibdil fil-klima. Waqt li l-problema ambjentali hija kwistjoni globali li l-Oppożizzjoni trid tindirizza anke minħabba l-problemi serji ta' tniġġis kbir li għandu pajjiżna, il-Ministru José Herrera lanqas biss attenda. Minflok huwa bat rappreżentant tiegħu li qara diskorsi preparat li ma kien xejn ħlief taħir ta' dak li għamel il-Gvern fl-aħħar snin u dwar il-budget. Dan minkejja li l-budget ma jindirizzax ir-rata inkwetanti fiż-żieda ta' karozzi f'pajjiżna ta' kuljum huwa xott wisq minn inizjattivi biex fl-immedjat tkun kontrollata r-rata allarmanti ta' tniġġis fl-arja. Problema li kull sena taħsad ħajjet 600 persuna minħabba problemi respiratorji.